Għalkemm bl-aktar mod sottili, it-tellieqa tmexxija tal-Partit Laburista għaddejja bl-aktar mod aggressiv minn taħt, bil-kontendenti jużaw il-pożizzjoni tagħhom biex jivvantaġġjaw il-pretensjonijiet li għandhom, il-ħatriet sfaċċati li saru fil-ġimgħat li għaddew mill-Ministru Ian Borg fosthom it-twarrib ta' James Piscopo minn Transport Malta. Huma kollha mirati biex darba tiskatta b'mod uffiċjali t-tellieqa tmexxija tal-Partit u tal-Gvern meta Joseph Muscat idabbar rasu, ikollu kollox postu u bekk ma jaħlix ħin fit-tfassil ta' strateġija. Ħolqa importanti f'dawn il-manuvri il-ħatra ta' Ronnie Pellegrini bħala Chief Operating Officer ta' Transport Malta. Manuvra xejn mistennija tas-Super Ministeru Ian Borg li warajja hemm moħbija strateġija sħiħa. Sorsi fil-Partit Laburista fissrulna li wara din il-ħatra hemm l-intenzjoni ta' Ian Borg li jaqbad taħt idejh lill-General Workers Union u lill-Media Indipendenti tagħha biex hekk ikun jista' jilħaq b'mod aktar dirett lid-delegati li jixtru l-gazzetti tal-Union. U fatt magħruf li Ronnie Pellegrini li għal snin twal immilita fl-ogħla kariga tal-General Workers Union ħadd għandu bosta kuntatti validi fl-istess General Workers Union u għalhekk darba se jkun fit-tmum tal-kampanja tiegħu għal-leadership. Allura żgur li se jkun qed juża l-influenzi tiegħu fuq l-istess General Workers Union biex jimbotta l-aġenda ta' Ian Borg. Dan jidher li diġà beda jdarras li kumplament ta' dawk li se jtellqu miegħu għat-tmexxija tal-Partit fosthom lill-Ewroparlamentari Miriam Dalli, lill-Ministru Chris Fern u lill-Avukat Roberta Bela.